fit-tmexxija finanzjarja ta' dan il-gvern inħadmu l-aqal illi nistgħu nkomplu nagħmlu dak li qegħdin nagħmlu. Waqt li ħasem fil-programm Insights fuq TVM il-ħamis fil-għaxija, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana tenna li kieku ma kienx għall-għaqal tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin, l-ekonomija nazzjonali ma kienx tkun fis-sitwazzjoni tajba li tinsab fiha. Minn barrek l-istat ukoll ma kienx ikun f'pożizzjoni li joffri kull appoġġ lil poplu f'pajjiżna anke fl-ar żminijiet ta' sfidi. U qal li din il-qagħda li nesperjenzaw illum mhux biss differenti minn dik f'pajjiżi oħrajn, inkluż fl-Unjoni Ewropea stess, iżda hi wkoll kompletament bil-maqlub ta' dak li kienet Malta u l-finanzi tagħha taħt l-aħħar gvernijiet nazzjonalisti. Caruana reaġixxa għal kumment tad-deputat nazzjonalista Graham Bencini li wkoll kien mistieden fil-programm fejn argumenta dwar l-ekonomija u d-dejn tal-pajjiż. Bil-Ministru jisħaq li l-ekonomija Maltija kibret bi 3 darbit iżjed minn żmien l-aħħar gvern nazzjonalista. Enfasizza li kieku llum pajjiżna kellu jħallas lura d-dejn nazzjonali kollu f'daqqa. Dan kien jinvolvi inqas minn 50% tal-ġid nazzjonali li hu ferm inqas mis-70% ta' żmien l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN. Wara li rrefera l-għajnuna offruta mill-gvern fi żmien il-pandemija tal-COVID-19 li ma kienx tkun possibbli li kieku l-għaqda finanzjarja ta' pajjiżna ma kienx b'saħħitha biżżejjed, il-Ministru tenna wkoll illum qed ingawdu mill-orħos kontijiet tal-elettriku fl-Ewropa. Deċiżjoni oħra li qed tippermetti li tkabbir ekonomiku jkompli jikber u jibqa' b'saħħtu. Hawn il-Ministru wkoll fakkar li għal darba oħra fil-budget li jmiss li se jerġa' jkun wieħed pożittiv u b'saħħtu mhux se jdaħħlu t-taxxi ġodda jew se jiżdiedu dawk eżistenti. Li l-pista taxxi ma jiżdiedx, illi ma ndaħlux taxxi ġodda, anzi pjuttost in-nies ikunu qed jistennew biex jaraw se jkunu qegħdin jieħdu. U allura fil-waqt li x-xogħol fuq il-budget beda, però qed baqa' ħafna aktar x'isir, tiġà mill-ewwel indikazzjonijiet li għandi fidi huwa li se jkun budget pożittiv, budget tajjeb, budget illi dal-gvern issa sar jagħti minn sena l-oħra li Il-klim tal-Ministru Clyde Caruana jimxi id fit ma dak li tenna l-Prim Ministru Roberta Bela aktar kmieni dan ix-xahar fejn qal li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ is-soċjetà.